Diżappunt għal numru wieħed ta' drag racing lokali dan kien mikallef f'Santa Pod. Dan kien mikallef kellu l-ewwel provi tiegħu qabel il-kampjonat ta' drag racing tal-Ewropa illi għandu jsir aktar tard din is-sena. Fit-tmiem il-ġimgħa t-tim kellu jbiddel il-magna minħabba t-nixxija taż-żejt meta l-magna kienet qed tiġi msaħħna. It-tim għamel xogħol f'waqtu u l-magna ġiet mibdula fil-ħin sabiex kollox kien lest għall-ewwel ħarġa. Però wara biss 0.55 ta' sekonda dan kien mikallef kellu jaqta l-gas minħabba tire shake. Wara din it-tieni problema it-tim iddeċida illi jwaqqaf il-provi f'din il-prova illi saret f'Santa Pod. L-esperjenza barra pajjiżna għal dan kien mikallef ser tkun issa fit-tmiem il-ġimgħa ta' bejn is-27 u 30 ta' Mejju f'Santa Pod fl-Ingilterra meta ser jikkompeti fl-ewwel round tal-kampjonat ta' drag racing tal-Ewropa.